20 ta' tfal b'kostumi ta' kull tipu ta' kulur, il-banda u karrijiet żgħar tal-karnival, il-ġimgħa filgħodu ħarġu fit-toroq ta' Ħalaxa fejn flimkien ħolqu atmosfera ta' ferħu bluwa li dan iż-żmien iġib miegħu. One News tkellem ma' diversi tfal li attendu l-iskejjel primarji ta' Ħalaxa u Birkirkara fejn ħerqana u bitbissima fuq fommhom għaluna x'kostum lebsin, uħud ta' xi karattru u oħrajn b'kostum oriġinali. Ta' xiex inti libs? Nofs mara u nofs raġel. Ta' xiex inti libs? Ta' ninja. U għetti gost? Ija. Ħalli mammi ma toqgħodx tixtri l-kostum biex nilbes illum, nivvinta wieħed mid-dar. Ta' xiex inti libs? Tal-emojis. U kif għamiltu l-kostum? Għammi għamletu li. Ta' xiex inti libs? Ta' Gumball Machine. Ta' xiex inti libs illum? Ta' astronauta. Ta' Mary Poppins. Ta' soldat. Ta' xieħ. Ta' baby. Ta' baby. Ta' hacker. Ta' Maleficent. Ta' popcorn. U kif għamiltu l-kostum? Għamletu li t-sija u ta' marza 11 ta' bil-lejl. Il-kap tal-iskola ta' Ħalaxa Aleksandra Vella li mqaddiċ lura milli tilbes kostum qalet ma' dan l-istazzjon li l-karrijiet kollha u l-kostumi huma kollha magħmulin minn materjal riċiklat u li għandhom tifsira. U mal-kap tal-iskola u mat-tfal b'kostumi koloriti inaqdu wkoll għalliema u l-ġenituri tagħhom għax kif jgħid il-Malti darbtejn insiru tfal. Naqduħu wkoll dan il-karnival ma' affarijiet li huma edukattivi, pereżempju l-karrijiet li jagħmlu l-allima ikun fihom ukoll slogans li jkunu pereżempju kontra l-bullying. Ukoll imdaħħal ukoll fil-pjan tal-ekoskola għaliex ħafna mill-affarijiet li qed taraw ikunu magħmulin minn recycling, upcycling objects, jiġifieri l-kostumi li għandna dejjem inqanċu minn hemm u minn hawn. Biex inkopli ma' tfal tiegħi ħalli nidħol ukoll fl-atmosfera. Intant għal din l-attività attendew ukoll il-Ministru għall-Edukazzjoni u Imbonniċi flimkien mal-Ministru Carmelo Abela u ma saħħu kif Ħalaxa il-kultura tal-karnival ħajja ħafna u jeħtieġ tibqa' tisseddaq fost iċ-kejknin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.